Il-qorti ta' Għawdex sabet lil Carmel Saliba, ex-sindku nazzjonalista ta' Żebbuġ Għawdex, u lil Joseph Said hu l-Ministru tal-Ġustizzja Chris Said ħatja li tefgħu radam f'wied bi ksur tal-liġi. Il-każ imur lura l-frar tal-2007 meta Carmel Saliba, sindku nazzjonalista ta' Żebbuġ Għawdex, kien ordna l-kumpanija Said Constructions biex titfa' t-torba f'wied l-infern. Skont Carmel Saliba, u kien ordna li jsir dan ix-xogħol ħalli titwitta triq li tintuża mill-bdiewa li għandhom l-għelieq fl-inħawi. Saliba ma kien talab l-ebda permess biex isir dan ix-xogħol u dan għaliex skont il-qorti ma derlux li kellu għalfejn jagħmel dan. Il-kumpanija Said Constructions bdiet ix-xogħol permezz ta' wieħed mid-diretturi tagħha Joseph Said u l-impjegat tiegħu Joseph Muscat. Madankollu x-xogħol kien twaqqaf mill-pulizija u aktar tard mill-miepa wara rapporti li sarulhom dwar din l-illegalità. Il-qorti fil-waqt li ma sabitx ħati tal-ebda akkuża lill-impjegat tal-kumpanija Said Constructions Joseph Muscat, ikkundannat lill-eks sindku nazzjonalista Carmel Saliba u lil-ħu l-Ministru Chris Said Joseph Said multa ta' 1,200 euro kull wieħed. Il-Maġistrat Edwina Grima kundannat ukoll lil Carmel Saliba u lil Joseph Said biex iħallsu l-ispejjeż relatati mal-qorti. Jirriżulta li Joseph Said, apparti li jiġi ħu l-Ministru Chris Said, huwa wkoll ir-raġel tat-tifla tal-eks sindku nazzjonalista Carmel Saliba. Dan ifisser li Carmel Saliba meta kien għadu qed jokkupa l-kariga ta' sindku nazzjonalista ta' Żebbuġ kien jagħti kuntratti lir-raġel ta' bintu, inkluż kuntratti li kif instab mill-qorti kellhom x'jaqsmu ma' xogħol illegali. Carmel Saliba fil-qorti kien assistit mill-avukat Angel Formosa, Joseph Said kien assistit mill-avukat Carmelo Gallia, waqt li għal Joseph Muscat li kien illiberat mill-akkużi der l-avukat Anton Refalo.